Balcão, no? I tu te powiem. Balcão, hej, będzie.
Malta u Għawdex iħobbu kwis Madonna tal-Qalb. Dan is-santuarju kull jista' jixed bil-5 nofs ta' malgħodu il-Grigi nies minn kull rokna tal-Gżejjer tagħna jiġu biex jirċievu l-Ewkaristija u anke is-sakrament tal-Qrar. Marija b'dak skur ħadet post intensi bil-ferħ tagħna, l-entużjażmu tagħna bil-festa sabiħa u kbira li għamlu fila aħna ċabċin tal-koll. Ma Marina li kuntenta għax ratna nersu lejn bina Ġesu mod speċjali fis-sakramenti. Dan huwa l-Ġesu. Illum is-16 ta' Lulju. Min hawn fil-ieħor is-16 ta' Lulju ħajspiċċa. Sa terġa' tgħaddi sena oħra. Ejjew, żurduha lill-Madonna. Il-Madonna tal-Qarb mhux is-16 ta' Lulju biss. Is-16 ta' Lulju għandu jkun kuljum fil-ħajja tagħna. Aħna li tant għandna f'qalbna il-mħabba lejha. Nerġa' ngħidlek Marija, il-preżenza ta' din ix-xbija tal-Modra tiegħek. Malta u Għawdex jieħu biss u taraw kien il-Madonna tal-Qarb jibqgħu jnissu fina l-fer dawn il-mumenti tqal tal-tqatija jew ta' Mart jew ta' Niket li jaħdmuna. U meta nixtieq insellem mod partikolari dawk li qed isegħuna fuq il-mezzi soċjali, dawk li qegħdin f'kasodda fid-djar tagħhom, fil-homes, l-isptar, aħdin magħna fit-tard. Għalhekk ejja taħdmu preżenti qabel ma npoġġu il-Madonna taħt il-mans tagħhom, ngħidu Ave Marija għall-bżonnijiet tal-morda kollha, kemm fir-ruħ kif ukoll fil-ġisem. Ngħiduha fl-irkien u bil-qalb. Irid nisma'hom. Sliem għalik.